Żagħżugħ ta' 22 sena telef ħajtu f'ċirkustanzi mill-aktar traġiċi wara li tnejn ikkollassa fil-kumpless ta' San Luigi waqt li kienet jilab futbol ma' sħabu. Il-vittma huwa Justin Tabone, żagħżugħ minnaxxar. Sorsi li tkellmu ma' Net News ikkonfermaw il il-każ seħħ għal ħabta ta' 9 fil-għaxija u spjegaw li kollox seħħ fl-aħħa ta' berqa. Dok preżenti provaw jamministraw is-CPR imma kien kollu għalxejn. Żagħżugħ mill-ftit tal-ħin wara fl-isptar Mater Dei. Il-mew tal-arrieda ta' Justin ħallet xogg kbir fost sħabu l-familja kollha, fost l-oħrajn spikkat it-tislim emozjonanti li waslet oħtu, illi f'kumment permezz tal-medja soċjali qalet illi dejjem se tibqa' tiftakru bħala ġuvni bit-bissima fuq wiċċu lest sabiex jgħin lil ħaddieħor bimħabba li ma bħala.